Fl-aħħar 4 snin il-Gvern investa aktar minn 135 miljun euro direttament fl-istudenti permezz ta' stipendji u grants bil-anni appoġġja lill-istudenti u lill-familji tagħhom f'mumenti kruċjali tal-perkors edukattiv. Dan l-investiment se jiżdied b'mod sostanzjali permezz tal-iskema ġdida għal din is-sena skolastika ġdida li l-applikazzjonijiet għaliha nfetħu l-ġimgħa filgħodu u se tara li aktar studenti jibbenefikaw minn għotjiet u sosten finanzjarju. Dan hekk kif ġew estiżi wkoll il-faxex tal-eligibilità għal għotjiet supplementari li mistennija jkunu madwar 350 studenti ieħor waqt li fir-riforma tal-2023-24 ġew introdotti stipendji ogħla għal diversi korsijiet ġodda b'investiment ta' 6.5 miljun euro fuq 3 snin li minnu diġà qed igawdu aktar minn 4,000 student. Fis-sena akkademika 2024-25 daħlet fit-tieni fażi r-riforma lill-klassifikazzjoni ta' korsijiet tal-imkast livell 4 u l-Università ta' Malta livell 6 li waslet għar-rata ogħla ta' stipendji u grants. Il-Ministru għall-Edukazzjoni saħaq li dawn l-inizjattivi juru l-impenn tal-Gvern biex l-aqwa riżorsa li għandu pajjiżna dik umana tingħata kull appoġġ meħtieġ biex kompli timraħ il-qudiem. Illum ħabbarna illi minn barra li għandek diversi kategoriji ta' stipendji ħajkun hemm emendi għal dawk li huma l-incumbents li permess tagħhom aktar studenti ħajkun qegħdin jibbenefikaw għal dak li huwa stipendju supplementari. U allura fil-waqt li għandek 3 kategoriji differenti ta' stipendju għandek diversi grants oħra illi jingħataw lill-istudenti għabbażi tal-kors illi jkunu fihom, għandek ukoll l-għajnuna supplementari illi permess tagħha student jew studenta jista' jibbenefika minn għajnuna addizzjonali. Dan l-investiment mhux biss qed jgħin l-istudent individwali iżda tisaħħaħ ukoll il-ħiliet u l-kompetenzi li teħtieġ l-ekonomija. L-impenn kontinwu jikkonferma li ħadd m'għandu jitħalla jaqa' lura minħabba xi diffikultajiet finanzjarji u kull student għandu jkollu l-opportunità li jilħaq il-potenzjal tiegħu filwaqt li jinbena futur aktar b'saħħtu għall-pajjiż. Sa dan it-tant mistoqsi dwar kummenti li deru din il-ġimgħa fuq il-midja soċjali li l-stipendju għandu jitneħħa, il-Ministru Clifton Green enfasizza li dan qatt mhu se jseħħ sakemm jibqa' l-Partit Laburista fil-Gvern. Kemm indum Ministru jien l-istipendji ħajqpaw jissaħħu, kemm idum Gvern Laburista ħanqpaw ninvestu dejjem aktar fl-istipendji għall-istudenti tagħna.